Mill-kamra għall-għalqa. Le, mhux ħanitkellmu dwar xi gabillott li mill-orfa jterraqtu l-modija għal dik l-art li tqallaw il-ħobża ta' kuljum. Qed nitkellmu dwar dawk l-artisti li dak li għamlu bidejhom aħna naraw jinbidel f'opra sabiħa fl-ajru. Il-ħaddiema tan-nar pirotekniċi fil-ġimgħa tal-festa ikunu medija jniżlu dak li ħadmu b'tant qaraq ta' xbinhom lejn l-iliqi minn fejn jaħarqu l-murtali. Morna fil-Kamra tan-Nar ta' Santa Marija ta' Ħalaxa fejn stajna naraw mijiet ta' murtali jiġu mobbija fil-vannijiet biex jiġu trasportati lejn l-iliqi. Madwar 12 ruħ jaħdmu lejl u nar is-sena kollha l-festa u l-koll spjegawna li jkollhom qrib il-500 murtal xi trasportaw. Apparti dawn ikollhom mal-5,000 oħra li jkunu murtali żgħar parti mill-kaxex infernal u Spanjoli fost l-oħrajn. Murtal li laqat lajn kien dak ta' bitnax ma' 6 berqiet u 6 timsielet għalinna wieħed mid-dilettanti jekk kif il-kap tal-Kamra tan-Nar imbagħad ħadna fl-għalqa minn fejn jaħarqu u spjegalna x-xogħol delikat biex il-murtal jidħol fil-kanna qabel jinxtel. Kanna inti ħataħraq minna, kollok xi karta taqbad mhux se titfa' murtal ieħor, alla tuża kanna oħra. U ġieli naħarqu minn ġiex bnadi biex tagħti ċans il dak li jkun jitfa' l-murtal biex taġġel. Pereżempju għal-lejliet jkollok ħafna tuża ġiex posti biex inti dejjem isserraħ il-kanni u temmu bjom biex tbarridhom għax inkella inti u tniżżel jaf jitlaqlek ma' wiċċek. Fuq kollox ma' dan it-tim formidabli rajna armonija tirrenja u li żgur se tirrifletti fi spettaklu kbir li se jittella lejlet il-festa ta' Santa Marija. Dan l-ispettaklu bl-isem ta' konvoj mistenni jaxxa laxqin u dawk kollha li se jmorru iżda warajh hemm xogħol kbir. Bħala xogħol intensiv għax għandek is-sena kollha taħdem biex tipprepara l-festa barra li jkollok xi servizzi oħra festi oħrajn. U fl-aħħar tieħu gost tara x-xogħol hawnhekk bħala tim sħiħ kulħadd jagħti sehmu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.